Għal ħafna snin Għawdex kienet il-gżira ta' fejn jitkeċċew jew jiġu eżiljati kavallieri kemm xejn imqarbin. Għandna ħafna eżempji. Ibda minn Fra Pietro Melia, kavallier Taljan li fl-1539 weħilha għal 6 xhur ħabs ġewwa ċ-ċittadella ta' Għawdex. Għaliex, da ddeċida li fil-għaxija qabad sellum u daħal fid-dormitorju tas-sorijiet. L-ordni ma tantx kienet impressjonata u da belaħħa għal ħabs ġewwa Għawdex. Anka il-kbir Lavallett għal 6 xhur kien ħabsi ġewwa ċ-ċittadella ta' Għawdex. Id-dettalji ta' għaliex kien arrestat hawnhekk ma tantx nafu fuqhom. Iżda d-dokument jgħidilna li kien ikkawża massimo skandalo lill-ordni. Lavallett kienet għandu biss 44 sena. Għal sekli, iċ-ċittadella kienet minsija mill-kavallieri. Infatti, l-investiment fil-kastell taċ-ċittadella dam ħafna ma wasal. Iżda illum ħankunu qegħdin nitkellmu fuq żmien ħafna iktar illuminat taċ-ċittadella. Dan huwa żmien ta' intellettwali kbir u patriot Malti li kien jgħix hawnhekk ġewwa ċ-ċittadella. Francesco Agius Sultana, magħruf aħjar fl-istorja bħala 𝗬𝗏. Dan tal-aħħar kien biddel ftit kunjomu biex ikunna iktar sofistikat. 𝗬𝗏 kien ġentlom magħruf li jaf jieħu ħsieb dawk kollha li jżuruh. Nafu li meta artisti famużi bħal 𝗏𝗏 wasla sa Għawdex kienu mistednin għand 𝗬𝗏. Dan kien trattom għal pranzu spettakolari. 𝗬𝗏 ipprepara l-mejda bl-aktar mod sofistikat. Friket tal-fidda, kuċċarini tal-fidda, ħġieġ mill-lifjen u fuq il-mejda kont ħassib xampanja minn Franza, ġobon Franċiż u l-arinċ Malti. Immaġinaw din li x-xampanja kienet ilha biss madwar 20 jew 30 sena li kienet qed tinxtorob ġewwa il-Palazz ta' Versailles fi Franza. Meta inti tkun qed tixrob ix-xampanja fuq il-mejda tiegħek kien sinjal li inti kont raffinat, ġentlom u bniedem ta' kultura. 𝗬𝗏 innifsu jgħidilna li r-Re Luigi 15 ta' Franza kellu siġar tal-arinċ Malti ġewwa Versailles. Dawn id-dettalji huma r-raġuni għaliex 𝗬𝗏 huwa tant importanti għalina għax kull dettall li tina jiswa mitlu deb. Illum ħankunu qegħdin nitkellmu dwar dettalji li ħallilna 𝗬𝗏 ġewwa l-biblioteka u mal-bażi tar-riċetta li ħankunu qegħdin induqu illum.
id-Desoldanis ħallinna l-iqdem dizzjonarju bil-Malti li għandna. U f'dan id-dizzjonarju jikteb dwar il-fdowxa. Platt aġin Malti li kien jittiekel minn missirijietna madwar 200 sena ilu. Dan il-platt aġin kien sempliċi, kien juża biss xejjex li kont issib ġewwa pajjiżna. L-aġin li kien sempliċi ilma tqiq u jekk għandek il-flus xi bajt, u mbagħad miegħu iżżid il-legumi, miegħu iżżid iċ-ċiċri, it-tom u l-basal, ħalib tan-naċ u xi ġobon pecorino jew xi ġbejna friska. Dan kien il-platt bnin li bbieħ Agius de Soldanis kien jilqa' lill-mistednin kollha tiegħu ġewwa hawnhekk iċ-ċittadella. L-ingredjenti li użajna llum huma xhieda ta' art għammiela ta' kċina rikka bi storja twila. U dak li provajna naraw illum, l-isbuħija naturali li hawn ġewwa Għawdex u l-istorja twila li għandna aħna l-Maltin ta' kċina bi tradizzjoni kbira.